L-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Standard & Poor's ikkonfermat ir-rating ekonomiku ta' A- għal Malta. Dan f'analiżi li saret qabel sar magħruf li pajjiżna għall-ewwel darba f'35 sena kellu surplus fil-finanzi pubbliċi. It-tbassir ekonomiku għal pajjiżna baqa' wieħed stabbli li jirafferma l-klima pożittiva li qed tgawdi Malta bħalissa. Fir-rapport li ħareġ il-ġimgħa fl-għaxija, Standard & Poor's tbassar li l-ekonomija Maltija se tkompli tespandi f'termini reali b'iktar minn 3.3% kull sena sal-2020, dan meta s'Ottubru li għadda kienu qed ibassru tkabbir ta' 3%. Malta tinsab f'pożizzjoni tajba biex tilqa' l-effetti ta' Brexit, tajt Standard & Poor's, li fost oħrajn jinnotaw li l-qasam tax-xogħol u dak turistiku qed ikomplu jkattru l-ġid. Ir-rapport jgħid li huwa mistenni wkoll li jonqos id-dejn nazzjonali għal 47% tal-prodott domestiku gross fl-2020 minn 53% fl-2016. Punt ieħor li jinnota l-aħħar rapport tal-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu huwa dak li id-djun fis-settur privat ukoll mistennija jkompli jonqsu. Intant fis-stqarrija l-Gvern laqa' bi pjaċir il-fiduċja murija mill-esperti ta' Standard & Poor's, b'mod speċjali l-osservazzjonijiet li saru fil-qasam tal-enerġija fejn jinnotaw li dan attribwixxa għad tkabbir ekonomiku. Dan b'kuntrast għal dak li tant l-oppożizzjoni li l-proġetti tal-enerġija ma kienx hawn bżonnhom.